Pajjiżna magħrufa tradizzjonijiet qawwija tiegħu, bl-istaġun sajfi illaqgħana direttament ma' dan kollu, fejn hu mill-aktar normali li l-pjazzess tal-bliet u l-irħula fil-gżejjer tagħna ikunu imlibsin tal-okkażjoni tal-festi. Apparti id-drab mill-isbaħ, blifjen biċċiet ta' arti bħal pavaljuni, bandalori u bnadar, wieħed ma jistax ma jsemmix in-nar. L-ispettakli li huma infittxija minn bosta, inkluż turisti li jkunu qed iżuruna. Spettaklu ta' kulur u ħoss li jirrifletti tant ħidma li jagħmlu diversi volontiera. Xi ħaġa li kif jiddikjaraw id-dilettanti festa bla nar mi festa xejn. L-arti tal-lob tan-nar għandha legat u storja b'saħħitha, iżda l-iżvilupp tal-arti piroteknika qed jikber sew f'pajjiżna. Huma bosta li jħobbu n-nar tal-ajru, jitpaxxew jaraw il-blalen u l-kaxxi infernali, filwaqt li hemm oħrajn li l-għaxqa tagħhom jitpaxxew jaraw in-nar tal-art, jew kif inhu magħruf bħala ġigġivogu. Lejli 15 ta' Wissu, meta pajjiżna jiċċelebra f'diversi postijiet il-festa ta' tluħ fis-sema ta' Marija, żorna il-Kamra tan-Nar ta' Santa Marija fil-Mosta, fejn kienu għaddejjin bl-aħħar preparamenti tagħhom. Hawn tkellimna ma' Arona Ġus li saħansitra tenna li huwa imwieled fil-lob tan-nar. 20 sena ilu, nżilna l-maħżen tal-armar l-ewwel, u mbagħad inġbidna lejn il-gazin min-naħa ta' familja huma kollha dilettanti tan-nar ukoll tzijiet Tommi, allura dejjem issa kienet ġofija bħal speċi ta' illi nitlgħu għall-festa u għan-nar fil-verità essaċ. Lill-Aron staqsejnieh ukoll jekk is-sħana kbira u temperaturi għolin itelfuhx minn din il-ħidma. Iżda b'dakka fuq fommu irrispondejna li s-sajf ma jħassarx festi. Mhijiex problema essaċ hija parti mill-pakkett qed tifhem tal-esperjenza tal-festa kollha biex niftehmu. Tajjik, ovvjament, hija xi ħaġa li tajjik, qed tifhem u tieħodlok saħtek, però inti l-festa ttik il-kuraġġ li tibqa' taħdem ġo fiha biex tlesti dak li kun preparajt matul is-sena kollha. Tradizzjoni li ta' kull sena tpaxxi lil bosta. Bħalqa tan-nar tal-ajru tal-art lejlit il-festa li tpaxxi lil kull min isegwiha. Allejla il-ħarqa tal-nar tal-ajru tibda fid-9:15 bħal speċi ta' għandna nofsija f'lejlieta tibda fl-istess ħin fid-9:15 ikollok il-murtali tradizzjonali, u mbagħad ikollok ix-show u fil-11 sa 11 lejn naqsin kwart tibda l-ħarqa tan-nar tal-art bażikament.